Għaddej ġmielu restawr fil-Knisja dedikata lil Santa Marija ta' Ġesu fir-Rabat Malta. Hemm sibna lil Patri Franġiskan Martin Koleiro li laqana u dawwarna mal-Knisja biex naraw ix-xogħol li twettaq u li għad fadal isir. Dlon kurina x-xogħol lest fuq 8 kappelli, il-kor ta' wara l-artal, il-gallerija tal-orgni u fuq l-ewwel żewġ arkati tal-kursija. Fil-fatt huwa mistenni li dan il-proġett ta' restawr jitlesta sal-miliet li ġej. Patri Koleiro semma kif dawn l-aħħar snin għam konsens fost ir-rabtin biex din il-Knisja tiġi restawrata e kif partijiet ta' fuq tagħha kienu qed jitfarku. Fil-fatt l-aħħar forma ta' tindif jew restawr kien sar 25 sena ilu. Ir-restawr ta' din il-Knisja ma setax ikun realtà kieku ma kienx hemm ta' volontiera il-parti l-kbira rabtin li mhux bissenu fit-tindif iżda anke ħarġu l-flus minn bwiethom biex jisalvaw wirt missirijiethom. Bħala volontarjat hawnhekk ma jonqos, ġifieri għandna ammont ta' nies li qed jagħtu il-ħin tagħhom letteralment jissagrifikaw anke l-familji tagħhom biex jiġu hawnhekk biex jgħinuna ħalli ċertu xogħlijiet barra iż-żeba' u r-restawr induratura daw xogħlijiet isiru u jsiru b'mod gratis għax alla ħares kienu nħallsu l dawn in-nies għax ikun l-ispiża s'issa ġbarna kważi 150,000, kważi ħriġna 120,000 diġà. Ġifieri immaġna kieku m'hawnx dawn in-nies kemm l-ispiża tkun iktar. U minn hawnhekk nixtieq verament mill-qalb nirringrazzjahom għax huma ta' sapport u jagħmluna l-kuraġġ biex inkomplu nħarsu l-qudiem. Aħna u mexjin lejn l-artal ħall-okkażjoni biex jurina uħud mill-pitturi uniċi li ilhom f'din il-Knisja sa minn żmien il-Kavallieri, fosthom żewġ inkwatri mpitra minn Antonio de Saliba, kif ukoll ix-xogħol artistiku tal-Madonna tal-Alavastru u Trinità ta' Vre. Barra minn hekk fatti interessanti juru kif binja ma' ġenb il-Knisja li llum il-Kunvent tal-Patrijiet Franġiskani kien mitl-ewwel Gran Mastru tal-Ordni f'Malta lil Adam, l-istess bniedem li kien ħareġ flejjes kbar biex din il-Knisja jkollha għadd ta' rikkezzi li l-poplu għadu jgawdihom sal-ġurnata tal-lum.